l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-kumpanija Malta Public Transport qed introduċi aktar inċentivi fil-pakkett finanzjarju għax-xufiera tal-karozzi tal-linja tagħha, bilan li tattira u żżomm professjonisti ta' esperjenza. Il-kumpanija qed toffri wkoll benefiċċji lil dawk li jixtuqu jibdew karriera bħala xufiera tal-karozzi tal-linja billi tipprovdi taħriġ komplut fuq il-post tax-xogħol. Stqarrija mill-kumpanija qalet li skont l-esperjenza li jkollhom, ix-xufiera jistgħu jaqilgħu sa 27,000 euro fis-sena minn barra s-sara. Malta Public Transport rikonoxxi wkoll il-valur tal-għarfien esperta ex-xufiera tal-karozzi tal-linja u għalhekk is-snin ta' servizz tagħhom mal-kumpanija qed jiġi kunsidrati kemm il-darba jerġgħu japplikaw. Individwi li għandhom liċenzja B iżda mhux liċenzja D huma mħeġġa japplikaw hekk kif it-taħriġ sħiħ se jiġi provdut mill-kumpanija. Biex tkompli tirrikonoxxi l-kontribuzzjonijiet tas-sewwieqa tal-karozzi tal-linja, il-Malta Public Transport qed tospita premijiet lix-xufiera kull 3 xhur. Minn barra hekk il-kumpanija qed tħeġġeġ b'mod attiv il-parteċipazzjoni tax-xufiera focus groups biex tiżgura li tħassib u s-suġġerimenti tagħhom ikunu prioritizzati u indirizzati.